Din is-sena għandha tifsira speċjali għalina kif il-Kummissjoni Żgħażagħ qed tiċċelebra l-40 sena ta' ħidma, dedikazzjoni u momenti sbieħ. Minn qalbna nixtiequ ngħidu grazzi lil kull min kien parti minn din il-familja tul dawn is-snin. Ukoll lil kull min jew ieħor ta' daqatin tuwel biex il-Kummissjoni tasal sa fejn waslet kull. 40 sena Kummissjoni Żgħażagħ.